Dal-kanser ħanelbuħ xi darba se nagħmlu. Nisperaw li nerbuħ. Mill-affarijiet li taf inti dwar kif żviluppat il-mediċina madwarhom. Jiena nħobb naqra il-bieraħ rajt li għax hemm tip ta' kanser fit-tfal li ma jitfejjaqx dak tip ta' kanser u l-bieraħ kien hemm l-ewwel tifel mhux Malta, barra minn Malta, li fieq minn dak tip ta' kanser, l-ewwel tifel. Ġifieri hemm tama u l-mediċina jien jekk kolli nara jien 20 sena, jekk nara l-mediċina f'20 sena kemm żviluppat u kemm hawn iktar x'jagħmlu, kemm hawn iktar kura, imma hemm ħafna xi jsiru. Eżempju, il-late side effects. Il-trend hija forsi x-xewqa tiegħi li nħoss dejjem iktar tama f'dawn l-affarijiet xi affarijiet li jinsensittiv ħafna lihom. It-tendenza hija li isma' l-mediċina miexja. Jien naħseb li miexja ħafna l-qoddim il-mediċina. U mhux il-mediċina biss miexja l-qoddim, anka kif nittrattaw magħha wara. Għax inti hemm is-side effects tal-mediċina li tagħti, hemm ukoll xi ħaġa iktar b'saħħitha mill-mediċina li hija x'tagħmel inti biex ma tasalx semmek. Il-prevenzjoni. Il-prevenzjoni li inti wkoll tmur tiċċekkja lilek innifsek kemm importanti. Fuq dik ukoll issir awareness hawn Malta, ġifieri naraw hawn NGOs li jagħmlu awareness. Tista' tgħidilna naqra għal min qed jisma' kif x'inhuma l-iktar affarijiet utli fundamentali li wieħed jista' jagħmel biex jipprevjeni li jkollu li jasal sa dak il-punt. Ara, il-biża' li inti jkollok il-kanser hija kbira. U dik hija waħda mill ma tħallix il-bniedem jiċċekkja lilu nnifsu għaliex inti tibża li jekk tfittex issib. Sewwa? Allura meta inti tkun taf li jekk ħatilqa' xi ħaġa mill-bidu għandek iżjed ċansis ta' fejqan għaliex inti jekk ħajoħroġlok jekk għandek il-kanser jekk taqbdu fil-bidu għandek iżjed ċansis tfejqu u għandek inqas riskju li tispiċċa ħażin. Imma irridu nħeġġu iżjed in-nies li jiċċekkjaw lilhom il-fusthom jagħmlu t-testijiet jekk jibgħatu għalihom biex jagħmlu l-screening imorru. Għaliex jekk taqbdu mill-bidu oġġett hemm ħafna iżjed kura u hemm inqas chances ta' side effects. Allura nħeġġeġ ħafna nies li jmorru. Il-biċċa kbira tal-prevenzjoni għalik hija li taqbad rutina. Għalhekk prevention is better than cure. Ġifieri u f'kollox jien anke nara l-emerġenza eżempju. L-emerġenza ta' jekk aħna insaħħu il-sistema fejn inti għandek il-kura primarja, lek insaħħu l-kura primarja biex inti tħeġġeġ in-nies jgħaddu minn hemmhekk biex ma jispiċċawx l-emerġenza. U affarijiet ta' lifestyle, ġifieri mhux li tmur tagħmel it-testijiet imma kif tiekol eżerċizzju dawn l-affarijiet. Mhux hekk, ġifieri jrid isir ara jien naħseb li rridu nħeġġu l-tfal minn meta jkunu żgħar jagħmlu żgħet eżerċizzju. Edha ssir ta' trend, ġifieri nara anka l-iskejjel jippruvaw joffru ħafna eżerċizzju u eżempju jinnaf jilagħbu l-futbol jilagħbu l-volleyball joffruhom ħafna l-iskejjel. U diktejn ħafna li xi trend li tiela eżempju jien nara mit-tafel tiegħi l-iskola tiegħu ruxmat attivitajiet hemm fejn jażel. Il-lifestyle x'nieklu li ifibli, nejdu kif injaw Malta u ikel tajjeb ħafna ma tantx jgħin. Ekku. Imma. U dejjem jitjieb Madonna li kell. Mela tlaqna?